Il-jum li fih ġiet iċċelebrata għall-ewwel darba twelet ix-xemx kien fil-25 ta' Diċembru tal-kalendarju Ruman fis-sena 274 qabel Kristu. Minn dik is-sena l quddiem din il-festa baqgħet tiġi ċċelebrata mill-Knisja Kattolika Rumana. Però s-sinifikat ta' din il-festa fil-pubbliku kienu għadu jiġi espost bil-kontra tal-verità u l-intenzjoni ta' dan tanti ovvja li jenfasi fuq tali dettall ftit li xejn il-merita. Però għal ġieħ min mhux infurmat ser nispjega fil-qosor. Biex tara trid l-ewwel tixgħal id-dawl u tiftaħ għajnejk. Fl-istejjer epiċi u mitoloġiċi pagani, ġeneralment ix-xemx insibuha marbuta ma' xi entità divina bħal Ra, Apollo, Xammax, eċċetera, li kollha jirrappreżentaw l-istess singolarità u l-istess entità, id-dawl. Il-verità qiegħda hawn. Dawn l-entitajiet huma kollha simboliċi u ma jirrappreżentaw xejn ħlief id-dawl. L-istess għamlu l-Kattoliċi Rumani li minnhom ħarġu denominazzjonijiet Kristjani oħra u li kollha juru xbijat ta' Ġesu bid-dija tax-xemx ma' rasu, eżatt kif insibu fi xbijat pagani ta' reliġjonijiet tax-xemx u tad-dawl. Issa d-dawl x'inhu? U b'din il-mistoqsija sempliċi, bl-ebda mod ma jinqiegħed nirreferi għad-dawl tax-xemx, jew dak tan-nar, jew dawl ieħor iġġenerat bit-teknoloġija moderna. Id-dawl u l-erf. Fuq l-erf hemm erf divin li jekk toqgħod taħseb ftit u l-iżjed arma formidabbli u potenti li teżisti fl-infinità. Din l-arma l-Knisja Rumana riedet iżżommha moħbija bl-intenzjoni li tuża hi u hi biss. Pjazza San Pietru li ħafna jsibuha bħala St. Peter Square ma hijiex square xejn. Anzi, il-forma ta' din il-pjazza hi pjuttost sferika, infassla u ppjanata biex tirrappreżenta x-xemx u n-numru figurattiv 12 li huwa ekwivalenti għal kostellazzjonijiet primarji. L-istess insibu fl-imsejħa dix-xipri ta' Ġesu li fit-Testament il-Ġdid insibu li huma 12 u kull wieħed minn dawn it-12 hu riflessjoni simbolika ta' kull membru fil-ġerarkija astroloġika. Din il-pjazza tirrappreżenta smewwiet bl-obelisk Eġizzjan bħala l-vjaġġatur li bid-dawl tax-xemx jidħol minn dar astroloġika għal oħra. Il-Vatikan x'messaġġ irid jgħaddi b'dan il-ħabib u simboliżmu kollu li sa ftit ta' snin ilu l-individwi li jafu bih kont għoddhom fuq subajk. Fil-verità, il-Vatikan ma jaħbi xejn. Kollox eżebit f'wiċċek, imma la int kont misruq mid-dawl ma tindunax għax ġabu kami mill-verità. L-aqwa li trott is-salib, tibla l-ostja, tmiss l-ilma moħħok fi sem it-Trinità u tibla dak kollu li jitfawlek għal wiċċek bla ma tistaqsi
x'simboli qiegħed tagħmel fuq ġismek. It-tnax-il dixxiplu ta' Ġesu huma kollha fittizi maħdumin fi xbejat astroloġiċi. Oħra, dik il-mara li l-Knisja kasbret u infamat kemm felħed, dik il-mara identifikata bħala l-Madalena, dik kienet dixxiplu wkoll. U mhux biss, imma l-kap fuq id-dixxipli kollha. Kif nafuh dan? Da Vinci fuq wieħed mill-pitturi tiegħu jorina nitfa' dettall subliminali. Qiegħed tarah d-dixxiplu bidu lejn dan id-dixxiplu ieħor li s-sembjanzi tiegħu jixbħu ħafna lil dawk ta' mara. L-ippuntar lejn bidu qiegħed jgħidilna li l-Adam Zeppel fon dan ma teżistix. U allura li dan l-individwu hu mara. Id-dixxipli kienu 12, 11 minnhom maskili u waħda femminili. L-istess insibu fl-aspett astroloġiku. 11 maskili u waħda femminili. Virgo. Tnax il-kostellazzjoni iduru max-Xemx. Jew inkella 12 dixxiplu iduru ma' Kristu. Ix-Xemx il-Knisja bidlet jelek fi Kristu. Però dwar Kristu fil-verità il-Knisja ma għalmitek assolutament xejn. Tfietlek id-dawl u tifatek fid-dlam, kuntent bid-dottrina li bija serqitlek ħajtek. Id-dawl u l-iżjed element importanti fil-ħajja, kif diġà spjegajt, arma li bija l-Knisja ħakmet il-globu minn wara l-kwinti. Il-festa sakra għal din l-arma naturali tant b'saħħitha hi Dies Natalis Solis Invicti li tfisser id-dawl qatt mirbuħ. Issa jekk dan il-vers napplikawh mill-aspett storiku u allura mill-aspett litterali kelma b'kelma kif dejjem ġejna malma ġewwa l-iskejjel kemm governattivi u kemm privati, dan il-vers ma jagħmel l-ebda sens għax bażikament b'dan il-mod il-vers jiġi qed jgħid ix-xemx qatt mi mirbuħa. Ix-xemx intużat mill-Knisja Kattolika bħala simbolu ewlieni biex fih taħbit tifsira potenti tad-dawl u tal-erf. Wara l-mewt ta' Kristu li mhu mewt xejn imma ċiklu komplut, l-apostli jassumu l-erf divin bil-fjamma tad-dawl titti fuq moħħhom. Fil-fema personali tiegħi, il-filosfu jew filosfi ta' dan il-vers ma kinux qegħdin jirreferu direttament għal dak il-ballun tan-nar li naraw fis-sema. Dawn ma kinux ċwieċ min jemmen li Ġesu Kristu verament u storikament wieled fil-25 ta' Diċembru. Min verament irid jitgħallem jibqa' hemm u jisma' l-verità li minn dejjem riedu jaħbulek. Iftaħ widnejk sew u ifhem li dak il-vers li għadu jidwis allum Dies Natalis Solis Invicti kien kompost biex jirrappreżenta id-dawl divin u li fi kliem ieħor hu erf u erf biss. L-erf bħall-imħabba biex jiġi parti minnek ma tixtrihx bil-flus, ma titgħallmux l-iskola u ma tieħdu mill-ebda ktieb. L-erf jispunta mid-dlam, mill-esperjenza u mill-iżball. Il-ħajja mimlija tagħlim, lezzjonijiet u esperjenzi, però dan hu biss il-bidu. Meta tasal tifhem il-ħajja mill-lajn filosofika, dik lajn li tara dak kollu li lajn fiżika ma tarax, hemm imbagħad tkun dejt dieħel fl-erf divin, fejn tibda tħoss il-verità bil-konxu tiegħek iżjed milli tara b'għajnejk u taraf tifhem l-ingann iżjed mill-moħħ li safa vittma
tal-istess ingann id-dottrina ddieħ. It-tagħlim kollu li tgħallimna mill-bidunet li bih bnejna ħajjitna madwaru ħloqna l-familji tagħna u fuq fassalna l-futur tagħna u dak ta' wliedna kollu minn suċ minn erq u gideb. Biex ta' bxejn imsejħula tibgħat titfal id-dottrina biex jaħslulhom moħħhom kollox barra bil-verità. Din id-dottrina sa ftit ta' snin ilu kienet imposta fuqna bil-liġi mit-twelid mingħajr għażla u libertà. Dan il-ħasil tal-moħħ gradwalment eret il-libertà tar-rieda u sakemm il-persuna minn adolescenti żviluppat f'adult jew adulta minn moħħ ħafna individwi l-erf li nitwildu bih qiegħed fix-xejn. Dawk ta' bla wiċċ dan l-erf ma jridux jissibu u iżjed tipprattika fil-ħajja ta' kuljum. Il-jum meta serqulna l-erf divin, aħna ġejna skjavi tas-soċjetà, konxji ta' dan u ferħanin fl-istess ħin. Dawk ta' bla wiċċ min-naħa l-oħra jiddominaw fuq il-globu bl-erf u din il-ħakma fuqna jiċċelebrawha kull sena fil-25 ta' Diċembru. Waqt li lilna bellawilna li dan hu l-jum li fih twieled Ġesu Kristu. Il-25 ta' Diċembru hi l-ġurnata tad-dawl u tal-erf divin li rnexxielhom jisirqulna. F'Diċembru iseħħ is-solistizzju bejn il-21 u 22 waqt li fil-25 iċ-ċriki Rumani okkulti kienu jiċċelebraw il-qawmien, it-twelid jew ir-ritorn mill-ġdid tad-dawl li jfisser erf jew trionf fuq l-injoranza u fuq id-dlam. Ħafna minna jqisu s-siġra tal-milied bħala dekorazzjoni. Però min studja s-simboliżmu pagan jaf li din is-siġra mi dekorazzjoni xejn. Hemm qiegħda fil-ktieb tal-Ġenesi, kapitli 2 u 3. Taf li dik is-siġra tirrappreżenta lilek? Taf li dik is-siġra hija s-siġra tal-ħajja? Però fil-Ġenesi hemm żewġ tipi ta' siġar u t-tnejn li huma jirrappreżentaw il-bniedem fl-interità kollha tiegħu u dawn huma s-siġra tal-erf u s-siġra tal-ħajja. Hawn ser nispjega kif il-Knisja Kattolika għaqdet dawn iż-żewġ siġriet f'siġra waħda. Is-siġra attwali dik li darrewna noħorġu fil-milied biex inżejnu id-dar f'dan iż-żmien ta' ngann u daħk fil-wiċċ tirrappreżenta l-ħajja li fi kliem ieħor tfisser evoluzzjoni eterna. U l-istilla dik li npoġġu fil-quċċata biex inżejnu s-siġra tirrappreżenta l-erf, id-dawl li jilluminak fl-evoluzzjoni tiegħek. Mhux ta' bxejn il-kewba u allura d-dawl assoċjati ma' Kristu mitwelid. U dan sempliċiment għax il-kelma Kristu tfisser konxju u l-konxju hu id-dawl tal-ħajja. X'jiġri meta persuna tmut? Titlef il-konoxxenza. Id-dawl fejn jinsab? Aħseb ftit. Id-dawl jinsab f'rasek li hi l-quċċata eżattament fejn għallmuna npoġġu l-istilla tiddi bid-dawl. Imma ma qalulniex għalfejn is-siġra tagħna inżejnuha b'istilla. Ikkontempla ftit għalfejn ma qalulekx. Anke meta tikkontempla, awtomatikament tidħol fit-tempju biex issib id-dawl. Infatti il-kelma tikkontempla għalhekk tenfasizza daqshekk it-tempju għax il-ħsieb u l-intuwizzjoni hemm issibhom. Aħseb ftit għalfejn għalmuk tagħmel is-sinjal tas-salib fuq moħħok bl-ilma mbierek meta tidħol ġo knisja.
Issa ħseb ftit ukoll għaliex dwar dan għalmuk ħafna hocus pocus barra l-verità. Jekk xi ħadd xi darba jistaqsini xi jfisser għalija l-milied, jien nirrispondi hekk. Attakk malizzjuż u terroristiku fuq l-umanità. Il-jum meta sar l-iżjed sabotaġġ distruttiv fl-istorja tad-dinja. Meta fl-aħħar tal-miliet inneħħu l-istilla mill-quċċata tas-siġra, inkunu qegħdin nirreċtaw eżatt dak li ġie magħmul lilna. Hekk neħħewlna d-dawl minn ħajjitna, preċiżament kif int iż-żarma l-kewba u minflok temmawna dak li riedu huma. Mela tinsiex, is-siġra hi int u l-istilla hi l-erf li jiġġenera f'moħħok fit-tempju divin li hu rrappreżentat bl-istilla, il-crown chakra fi kliem ieħor jew lajn spiritwali. Ftakru ftit f'dak is-simbolu massoniku u dak tax-xirka tal-imdawlin li msejħa Illuminati. Il-piramida tfisser il-ġerarkija divina li jint tevolvi fija biex tassumi l-illuminazzjoni wara li tesperjenza issir għarif u tikseb id-dawl. Iż-żwieġ divin bejn Kristu u Sofija jseħħ fit-tempju bejn il-crown chakra u l-pineal gland li jekk ma tafx dawn qegħdin ġo rasek. Il-Bibja hi l-atlas umani li ħafna huma dawk li missinterpretaw l-erf kbir li hemm miġbur ġo fiha. Biex inkompli nżid iżjed eżempji se nidħol ftit fil-ġrajja fejn insibu t-tliet saten maġi u r-rigali tagħhom lil Kristu xi jfissru. Id-deb. Dan jirrappreżenta id-dominju divin fuq ir-renju ta' kull bniedem. Inti ir-re jew ir-reġina tar-renju tiegħek. L-inċens. Dan hu r-riħa tar-reżin li hu meħud mis-siġra magħrufa bħala Boswellia Sacra. Dan l-inċens jiġi maħruq fit-tempju tar-renju tiegħek. Ifhem li t-tempju jinsab mistur fil-quċċata ta' rasek. Hemm isir il-qima għax id-dawl divin hemm qiegħed. F'azzjoni sakra spiritwali int taħraq l-inċens biex il-fwieħa tiegħu titla' l fuq lejn it-tempju. It-twemmin Kristjani qis il-Knisja bħala d-dar tal-Alla. Fil-verità, dik id-dar tirrappreżenta t-tempju etern li jinsab f'kull individwu. Permezz tal-pineal gland u l-crown chakra int tagħmel konnessjoni mal-infinità. Il-qima fejn issir? Fil-Knisja, fil-quċċata, fir-ras, fit-tempju. Kull darba li int tagħmel is-salib fuq moħħok tkun qiegħed tagħmel reenactment tal-istorja Biblika tas-siġra tal-ħajja u s-siġra tal-erf. Is-salib ifisser ħajja mhux mewt. Dak is-simbolu uman insibuh fit-twemmin ta' kull reliġjon fid-dinja tal-qedem u dik klassika. Mosè kien ordna lill-Iżraeliti biex jaħdmu salib b'serb fuqu, simbolu uman ieħor bl-istess tifsira ta' dawl u ħajja eterna. L-istess Mosè kien ordnat jinżaħafi meta tela fuq il-quċċata għax hemm kien qiegħed jirfes fuq post sakru. Għalhekk int simbolikament bħala rigali ngħatajt l-inċens dan toffrih lid-divin permezz ta' fwieħa li tiġbed minn imnifsejk u minn hemm jitla' għal moħħok fit-tempju fil-quċċata tal-ġisem li huwa post sakru. Mirra. Il-mirra tissimbolizza l-mewt tal-ġisem fiżiku u s-sofferenza ta' dan il-mewt. Finalment, kull bniedem matul ħajtu hu responsabbli għall-aġir tiegħu kemm tajjeb u kemm ħażin. Fl-aħħar mill-aħħar, kull bniedem irid jerfa' salibu biex taħt dan it-toqol jara fil-ħażin u jaħfer lilu nnifsu bil-patt li fir-riġenerazzjoni u fit-twelid mill-ġdid f'ġisem ieħor ipatti għal ħażin li wettaq fil-ħajja preċedenti u jirranġa emilu billi jitgħallem mill-ħażin tiegħu stess. Minn fuq is-salib tal-ġudizzju tal-pjena, tal-maħfra u tal-ħajja ngħaddu għar-riġenerazzjoni għal twelid mill-ġdid biex minn hemm inkomplu nissaħħu fid-dawl etern u infinit.